Ninsabu għal darb'oħra bħala pajjiż f'mument importanti fejn kull wieħed u waħda minna mingħajr distinzjoni għandna rwol x'naqdu fis-soċjetà tagħna. Soċjetà li qed tesperjenza perjodu ta' bidla kontinwa. Bidla li xi kultant laqas aħna stess u nista' madwarna ma nkunu qed nifhmu biżżejjed. Pajjiżna jinsab miexi b'ritmu maġġel il-qudiem. L-ekonomija u l-ġid li qed jinħolqu qed jwasslu għal bidliet fis-soċjetà tagħna u kultant anke għal tensjonijiet ġodda. Dan huma sfidi ta' pajjiż li qed joħroġ mill-fosqa tiegħu, qed jiftaħ il-ġwienaħ biex jasal fejn qatt ma wasal qabel. Pajjiż b'saħħtu mhux biss għax l-ekonomija hija fl-aqwa żmien tagħha, iżda x'dawn ir-riżultati qed jilħqu lil uliedna u lil familji kollha. Il-ġid qed jinħass fost l-aktar dawk li għandhom bżonnu huwa għalhekk li nħoss li pajjiżna qed jissaħħaħ għaliex aħna nkejlu r-riżultati fuq kemm titjib il-ħajja ta' kull waħda wieħed minnkom. Gburi li matul din is-sena li għadda kif għaddiet, erġajtu tajtuna l-privileġġ li nservu lilkom għal leġislatura oħra. Aħna wedniekom li jekk tatuna l-fiduċja mhux se nifqu nofs triq u se nkomplu nsaħħu dan il-pajjiż. Il-fiduċja li tajtuna b'tant saħħa qed inrodduha lura b'aktar ħidma, b'aktar għaqal, fuq kollox li noħolqu aktar ġid u kwalità ta' ħajja aħjar għalikom. Bħala pajjiż nis-sena għaddejna minn mument diffiċli li lilna l-koll li tant inħobbu lil dan il-poplu nikkitna b'mod indeskrivibbli. Weġġani lili fuq livell uman u rrabjani b'mod li ħassejt li pajjiżna għandu jirreaġixxi dan wara qtil salvaġġ tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Il-qtil tagħha ma jiddiskrivix dak li hu pajjiżna. Anzi, ir-reazzjoni ta' rabja u niket u tal-bżonn li nirreaġixxu bħala stat matur li mhux lesti jbaxxi rasu għal kriminali jikkonferma dak li nemmen fil-poplu tagħna. Poplu li jaf jaraf bejn it-tajjeb u l-ħażin u lesti jieqaf kontra l-ftit, il-ftit ħafna, elementi ħżiena fis-soċjetà tagħna. Irrid nirringrazzja b'mod partikolari din is-sena lin-nisa u l-irġiel tal-forzi tal-ordni tagħna. Ommijiet u missirijiet li jaħdmu bla għedda u ħafna drabi mingħajr ma jingħataw ir-rikonoxximent li hemm bżonn. Anzi, għar minn hekk, isofru żebblieħ u nuqqas ta' rispett. Lill-pulizija, lill-forzi armati, lill-protezzjoni ċivili, lil kull persuna li twettaq ħidma taż-żamma tal-ordni f'pajjiżna, insellmilha. U f'isem pajjiżna nirringrazzja. Is-sabiħ ta' dawn il-gżejjer jibqa' l-mod ta' kif nafu ninaqdu bħala pajjiż wieħed. Forsi għax nagħtu valur kbir lis-sens ta' familja u mħabba li għandna għal dawk kollha li huma l-eqreb tagħna, dak il-valur li jaqbes kull rivalità. Dik hija l-imħabba lejn uliedna, is-sħab tagħna u dawk li huma qrib tagħna fejn ngħixu u naħdmu ta' kuljum. Għalhekk nibqa' nemmen f'pajjiżna. Pajjiż li fiċ-ċokon tiegħu isib il-gburija li jmexxi meta mitlub. Kif għamilna flimkien fit-tmexxija tal-Presidenza tal-Unjoni Ewropea għal 6 xhur sħaħ din is-sena. Kien mument sabiħ li tisma' il-mexxejja sħabna Ewropej ifaħru f'pajjiżna b'aġġettivi li ma tismax kif ġibu laħaq fuq pajjiżi oħra li għaddu mill-istess esperjenza. Hekk irridu nisimgħu dwar pajjiżna, tifħir u mhux tmaqdir ta' min jista' jkun qed jgħira għalina. L-2018 se nibdewha billi nerġgħu npoġġu lil pajjiżna fiċ-ċentru tal-vetrina Ewropea u dinjija permezz tal-Belt Kapitali tagħna, din il-ġawra, l-Belt Valletta. Il-Belt Valletta, l-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Ix-xogħol stupend li twettaq bitħejja għal dan l-avveniment huwa wieħed li għal darb'oħra jagħmilna gburin. Gburin għaliex nistgħu nuru ġojjelli bħal post qegħdin fih il-biblioteka, il-konkatedral tagħna, il-pereċ, il-palazzi li huma il-wirt ta' ommijietna u missirijietna. Imma mhux biss. Gburin ukoll se nuru li l-kultura hija stil ta' ħajja. Il-mod sabiħ ta' kif ngħixu f'pajjiżna, id-diversità tal-istili tal-ħajja tagħna u li kif ngħixu ta' kuljum fuq il-post tax-xogħol, fid-djarna, fil-postijiet ta' divertiment. Ngħixu f'pajjiż sabiħ li jaf iħobb u li jaf jgħix mod seren. Dan hu l-pajjiż li rridu nibqgħu nuru lil kulħadd meta neħħu l-amat tal-firdiet kultant pwerili li joħolqu tensjoni żejda. Pajjiż fejn l-imħabba ma tħares lejn l-uċuħ, pajjiż li jħaddem lil kulħadd għaliex mimli xogħol, li għaddej minn mument sabiħ ħafna ta' ġid u li fuq kollox dan il-ġid jasal għand kulħadd.
kif għamilna fil-budget bla taxxi li rassaqna għas-sena li qed tibda u l-frott tiegħu se jibda jinħass minnkom fil-ġimgħat li ġejjin. Il-gburija b'pajjiżna nħossha u ngħixha, gburija li m'għandix kuluri politiċi, m'għandix twemmin wieħed, m'għandix stereotipi. Kulħadd, anke min jikkritika l-aktar minn fostna, xi kultant b'mod aħrax, iħoss fil-fond ta' qalbu sens kbir ta' appartenenza lejn dan il-pajjiż. Is-sena li qed tintemm kienet sena ta' deċiżjonijiet li jmorru lil minn dawk elettorali li kapaċi jifirduna. Deċiżjonijiet li kienu bbażati fuq ritratt li ttieħed ta' dan il-pajjiż. Pajjiż li llum għandu rata ta' tkabbir ekonomiku bla preċedent, li għandu rata ta' tkabbir tal-impjiegi li jisboq l-isħabna Ewropej, l-inqas rata ta' qatt fl-istorja, tnaqqis fuq dawk dipendenti fuq is-servizzi soċjali, pajjiż li qed jerġa' jaħseb fil-futur ta' niesu. L-aktar importanti iżda fuq il-miżin kien hemm il-progress soċjali li sar u li se jkompli jsir. Fl-aħħar żmien kien ikkonfermat ukoll li naqqasna in-nies fil-faqar bin-nofs fl-aħħar 4 snin. Dawn huma riżultati li juru d-differenza li nistgħu nagħmlu fil-ħajja tan-nies. Progress soċjali wkoll bħalma kien iż-żwieġ indaqs. Ma nistax inneħħi minn moħħi il-ferħ li rajt f'għajnejn koppji li jagħmlu minn kollox għal maħbubin tagħhom u li minħabba l-forzi konservattivi f'pajjiżna ma setawx jissiġillaw imħabbithom. Dan il-progress soċjali mhux se jieqaf hawn. U matul is-sena li ġejja se nibqgħu nagħtu spinta wara l-oħra għaliex jien flimkien ma' sħabi qegħdin hawn biex inbidlu. Qegħdin hawn biex dak li huwa tajjeb insaħħuh u dak li jista' jiġi rranġat nirranġawh. Qegħdin hawn flimkien ma' sħabi biex inservu lil poplu Malti u Awċi kollu mingħajr distinzjoni, mingħajr preġudizzju. Għaldaqstant se nagħtu l-mezzi kollha possibbli biex dawk iż-żewġ min-nies li qed jħobbu lil xulxin ikollhom iċ-ċans li jirabbu lil uliedhom stess. Ma jibqgħux biss jimmaġinaw li jistgħu jżommu fi ħdanhom tarbija li sejħula bintom jew binhom u dan minħabba barrieri li aħna l-politiċi jekk irridu nistgħu nirranġaw u aħna rridu nirranġaw. Se nkunu hawn biex nofru tama li qed jissofri minn mart kiefer u taqtih il-qalb. Ninsabu lesti li ngħinu biex jittaffew id-batijiet mhux biss tal-morda iżda wkoll ta' nies oħra qrib tagħhom. Dan permezz li pereżempju nagħtu l-opportunità għal preskrizzjoni tal-marijuana mediċinali bħala alternattiva. Se nibqgħu wkoll inkunu ħajt ta' kenn għal dawk il-familji li għaddejjin minn problemi soċjali. Se nkomplu nagħtu għajnuna lil pensjonanti, lil dawk li qegħdin fuq il-paga minima, lil dawk li għandhom bżonn ta' daqqatit biex joħorġu fid-dinja tax-xogħol. U se nkomplu nindirizzaw bis-serjetà il-problema tal-kirjiet filwaqt li nkomplu noffru housing affordabbli lil min verament għandu bżonnu. Matul is-sena li daqt nibdew, se nkunu qed inkomplu ninvestu fl-infrastruttura tagħna. Għax dak huwa il-pass li jmiss ta' pajjiż modern li kull sena qed ikollna waslit ta' turisti li tkun 4 darbiet akbar mill-popolazzjoni tagħna. Se nkomplu naħdmu biex insaħħu l-oqsma tal-edukazzjoni għax uliedna jixraqilhom l-aħjar biss. Insaħħu s-saħħa għaliex permezz ta' dan is-servizz għandu dejjem ikun tal-aqwa livell u fuq kollox li nibqgħu nħarsu l-ambjent li ngħixu fih. L-2018 se tkun ukoll is-sena li fiha se nkomplu nimbuttaw il-qudiem aktar riformi fuq suġġetti li kontroversjali kemm huma kontroversjali ma nistgħux nibqgħu nitfgħu taħt it-tapit. Aħna qegħdin hawn biex niddeċiedu. Se nkomplu dak li bdejna għalhekk fis-snin li għaddew wara li ftaħna diskussjoni u issa se nestendu id-dritt tal-vot għal kull min għandu 16 sena. Perswas li anka fl-2018 se nerġgħu nirbħu l-sfidi kollha li jiġu qudiemna. Għax pajjiżna moni bda l-poplu bieżel li ma jaqta' qalbu qatt. Huwa aħna li rridu nirringrazzjaw lilkom għax ir-riżultati li ksibna flimkien huma bis-saħħa ta' kull waħda wieħed minnkom li aħna flimkien nagħmlu dal-pajjiż wieħed b'saħħtu. Min qalbi fismi, fisem Marti Michel, fisem uliedna, fisem il-gvern kollu. Awguri lil Maltin u Awċin kollha.
Awguri għal sena ġdida mimlija saħħa, għaqda u paċi.